Grazzi tal-qed issegwu il-proġett Xjentek, proġett tal-Fondazzjoni Satar, fejn flimkien qed nesploraw aspetti ta' teknoloġija, xjenza u innovazzjoni b'mod applikat. Infakkarkom li tistgħu issibu iktar informazzjoni fuq ir-rivista Satar fuq satar.org.mt kif ukoll fuq l-app tas-Satar. Illum se naraw proġett, mudell li forsi x'aktarx jinteressa nies li xtaqgħu jagħmlu vjaġġ madwar id-dinja. Dan insejħulu iż-Zeppelin ta' Xjentek. U llum magħna hekk għandna l-kit li se jkun qed jispjegana ftit kif isir dan il-mudell. Mela, iż-Zeppelin ta' Xjentek. Ħanduru nagħmlu vjaġġ madwar id-dinja? Ekku, Zeppelini hija xi ħaġa tal-immaġinazzjoni u ta' nostalġija wkoll. Min jaħseb dak iż-żmien klassiku fejn nies xtaqu propri jsibu mod kif jisu jirduru dawra mad-dinja b'ċertu kumdità. Minn hemmhekk bnejna fuq l-idea ta' hot air balloon ngħidulu hekk sewwa li kien jitir bi sħana għal balloon oħra bużżieq oħra bil-gass ħafif. So, dak huwa l-idea ta' Zeppelin. Ma' żmien in-nies ukoll bdew jivvjaġġaw anke b'rockets li joħorġu barra mill-atmosfera tad-dinja. U dan il-proġett huwa proprja bejn Zeppelin u bejn rockets. Ħan esperimentaw bihom bil-mod ta' kif nistgħu noħolqu xi ħaġa wkoll tiċċaqlaq. Mela nibdew bil-insibu il-kartuna flatpack bil-prodott lestu diżinjat għal-atfal, sewwa, u għandek il-parti ewlenija f'dan il-każ in-numru 1. Hemm ukoll in-numru 2 għax huma ftit differenti bejn in-numru 1 u n-numru 2 għalkemm jixtiebħu ħafna. Ġifieri jiena hekk ħanqed nieħu il-parti numru 1 u l-parti numru 2. Mela dawn huma l-partijiet li għandna bżonn biex nibdew il-1 u 2 kif ukoll in-numru 3 li huwa identiċi li fl-istampa. Tajjeb. Mela, xi ħadd li ħajibda bl-proġett żgur ħajibda bil-tir li jara din il-forma ta' Zeppelin jew rocket qudiemu biex forsi żejjer il-kamra jew biex forsi tara imdendel ma' xi lampshade ukoll ma' xi lampa li jkollok fil-kamra sewwa. Issa, l-ewwel parti hekk ħadd iffoka fuq kif nibnu dan il-mudell sabiħ. Sewwa. Se nagħtu xi kulur? Mela, f'dan il-każ ukoll nirrakkomandaw li mmorru biex nagħtu t-tiżjin u l-kuluri. Pereżempju, aħna ħdimna wieħed minnhom li huwa vera ħelu għax ifakkrek f'dawk il-Montgolfier, il-hot air balloons ta' żmien il-Franċiżi biex niftiehmu. Jew inkella wkoll fih naqra metallic paint illi tleq propja bħal rocket modern. Hemm naqra taħlita ta' kollox. Mela dawk tagħmilhom kieku biex xolċat qabel ma naqadhom. Ikunu nixfu għax jibda jħellek kollox ma' dejk kieku, ma tkun les biex nixxifthom u ħawaħluhom. Għal darb'oħra f'dan il-mudell ħansibu ċertu slots illi ħanużawhom biex nibnu propja dan il-mudell. Hawnhekk nirrakkomandaw li biex jgħin iktar magħ iddaħħal naqra riga tal-plastik tista' tkun tal-plastik normali f'kull waħda minn dawn l-slots u sewwa kif qed tgħid inti. Mela tajjeb kollha huma lesti, mela f'dan il-każ ħankun qed indaħħlu din ġodin u ħajitlu waħda kontra l-oħra, waħda għandha isfel miftuħ u oħra għandha fuq maqsum. Issa, fl-istess ħin nkunu rridu ndaħlu iċ-ċriki ġewwa l-mudell. Mela jien nagħti il-pari l-ewwel nibda bil-parti ta' isfel maċ-ċirku. U nlibsu din ġo dik l-islott. Sewwa. Din tidħol ġo l-islott. Hemmhekk. Diġà qiegħda hemmhekk. Din l-oħra tidħol mill-naħa l-oħra. Faċċata se tidħol f'ta' faċċata wkoll, tajjeb. U naraw li jkunu daħlu kollha. Tiġi bħal din. Mela hekk diġà għandna naqa' saħħa ma rridu nagħmlu biċċa oħra. Issa ħammur għat-tieni biċċa li tilbes fuq iċ-ċirku ħankun lestejt ċirku sħiħ. L-ewwel ċirku nkun qaqqattu kollu. Ħammur billi nilbes din nerġa' waħda ġo l-oħra qabbada ftit l-ewwel. Imbagħad niġi naħa l-oħra. Ġebbet ftit żgħira. Iva. Sewwa. Isek qed tlibbishom. Hekk isu. Tajjeb. U qed nimmaġna l-biċċa ta' fuq issa ħanaqduha wkoll. U issa nista' forsi nkun nista' naħdem aħjar billi tidħol ta' fuq. Din forsi nipprovaw sakemm jirnexxielna. Ovvjament hija biċċa naqa' teknika li trid twassala. Kun hemm bżonn nerġgħu niftħu daqsxejn. Ekku. Tajjeb. Mela hekk din waslet minn din naħa. Qasna biss din in-naħa biex inlibsu.
U għek nistaw kem nlibsu l-axħar biċċa. Mela mek, apparti għadu naqamawwex, u għet juqot jissetja li kollox sab il-pozizjoni tijaw. Ekku. U diġa għanna il-forma għawek pala rocket. Ek rocket, fil-fat tħares leja forsi b'dan il-mot imdendel li ħatkun iż-zeppelin li jistaw nimmaġinaw kif nixtiqu aħna. Mela jekk daw kienu dekorati diġa ġat noqorbu lej dal-mudell finali li għan nitkellmu dwaru, pero għat mandux funzjoni. Mela għek, xi kultant għandek zona iktar saħħa, mela għal-daqstant għandek daw il-biċċi żgħar li fil-mudell immarkati bħala numru 5, għandna 4 biċċiet minnhom, daw jistgħu jgħinuna ntuhom naqatinja biex ninkullawhom propja u jittuk is-saħħa fil-parti ta' fuq. Kif ukoll tista' tagħmel anke fil-parti ta' isfel. Ħanuri waħda lesta diġà fejn hawn biċċa hawnhekk li qiegħda mdaħla fil-parti ta' fuq u biċċa hawn isfel li inkulla jinjabna kollha trasparenti tal-kraft. Mela dawk kienu waħlin u ġi iktar b'saħħtu issa u jiflaħ għal dak li ħanamlu bih. Mela issa ħanaraw fuq il-modelli qed naħdmu fuq issa. Sawa kif ħanamlu l-parti tal-iskrum. Għallin għandek bżonn xi tip ta' stikka rqiqa li hija pereżempju jista' tkun xi tip ta' kebab stick naqa' twila. Sawa noqogħdu attenti biex ma weġgħux mal-ponta, anke nistgħu nieħdu l-għajnuna wkoll biex ninqata'. Tajjeb, jew anke xi stromma tkun irqiqa. U daqsxejn nibsa wkoll mhux stromma. Daqsxejn waħda iktar b'saħħitha għalhekk ħalmorru għal din bħala l-preferenza tagħna sewwa. Mela din ħadkun qed tgħaddi minn toqob li għandna lesti fiċ-ċirku ta' fuq, fiċ-ċirku ta' isfel u l-bqija fil-ġnub. Waslu aħna. Issa din l-istikka sakemm tidħol forsi nitwara xi waħda jnuna biex iddu. Din ħankun qed ngħidula aktar mill-istikka il-fus ta' dan l-iskrun. Sewwa mela l-fus jidħol mill-ġiex toqbiet u jgħaddi sa isfel net. Xi kultant ngħinu ftit biex tiqpaddu lil aktar faċli. Biex nwessaw ftit it-toqob ukoll ħalli jkun. Ftit it-toqob tgħin ħafna. Għalkemm wara ftit xorta ħajt wessaw jiġifieri tgħin kif tista' hekk. U fil-fatt kif konna qegħdin ngħidu qed jistgħu wkoll jew jieħu ta' xi adult, jew jipprova jaqtaħħa, jew jaqsama, iħalli biċċa naqqa żgħira u di tinqata'. Raqasma hekk araw tista' faċilment taqsam u tneħħi l-ponta. Dan ndaħlu tkun naqra itwal minn isfel u naqra itwal minn fuq biex meta npoġġuha fuq il-mejda tista' tgħidli bħala l ftit minn fejn taqbadha minn fuq u ftit isfel ukoll. Mela, ħammorru għal l-iskrun issa. L-iskrun qiegħed parti 4A u 4B. Għandek żewġ skrejjen identiċi fil-verità li huma daw. Wieħed jista' jew waħda tista' wkoll tkun ikkulur minnhom bil-kulur minn qabel, jiġu trasbieħ mbagħad bil-kuluri jixelu u dak l-iskrun ħanlibsuh wieħed fuq l-ieħor forma ta' salib naqra kollha li nistgħu nużaw kollha kif ġa semmejna. Hekk waħda toqbad tkun preċiża hemmhekk naqra kollha bejniethom u nista' anke nżid ukoll waħda minn daw iċ-ċriki l-kbar biex jinkollhom iktar saħħithom. Għax ħankun qegħdin nagħmlu mod aħna biex inwaħħluhom ukoll mal-fus. Ħalli huma jduru mal-fus dejjem mhux jibqgħuna lus. Mela daw inkullati u lesti ħajkunu qed jiddaħħlu sħaħ ġewwa l-fus dak il-mod nistgħu anke noħorġu allura biex naħdmu. Għandek di l-ewwel nistgħu nagħmlu wkoll di fuq. Importanti jkunu forma ta' salib. Forma ta' salib iva. U jekk għandek il-gris tal-kartonċina hawnhekk anke l-oħra tkun l-istess. Ħalli l-qasmiet li ħanitfu issa waħda. Tnejn. Ikunu kollha parit xulxin għax hekk jaħdmu l-iskrejjer iridu jkunu kollha. Bl-istess angolu ta' kif jiġi mirwija. Mela b'dan il-mod ġiet b'saħħitha nista' ngħid li issa il-fus qiegħed lest biex idawwar l-iskrum. Mela għal min wasal sa hawnhekk u għandu iż-zeppelin jew ir-rocket. U fus diġà jista' jdawwar bidejh dan il-proġett diġà għandu it-tieni livell ta' kif jaħdem. Tajjeb ħafna. Mela, issa ħanħarsu lejn x'nista' nagħmlu iktar. Tajjeb, x'inhuma fejn nistgħu nieħdu dal-proġett iktar u iktar. Pereżempju, waħda mill-idejat li kellna kienet kieku dan xi ħadd irid, però ħana tolbok għajja Lawra, imma ġa dendilnieh ma xi lemm xejn jew ma xi fitting. Sewwa, tinżomm daqs kieku dendilnieh mill-għoli. Billi dawwarna din l-ispaga mal-fus li għandna, inti tista' jkollok
l-istess modell li meta tiġbed da ħajkun qiegħed propja jaqpajtina rotation. Għanna loba u koll. Sowa li mbagħad faċli ħafna tista' terġa' tkebbeb kollox kif tixtieq ara ġed kebbib inti. Ekku. U għandek esperiment ta' rotation, ta' rotazzjoni fuq fus, illi anka juri wkoll qarrieħ li qed jagħtina. Ekku. Nistgħu nesperimentaw ħafna affarijiet anka bil-kontra. Meta inti jekk dan huwa mdawwar u billi esperimenta bil-pis hawnhekk, il-pis tiegħu stess ħajkun dak li ħajniżlu ftit ftit u naraw l-inerxja tal-enerġija li żammejna ġewwa l-mudell. Ekku. Dak kollha kunċetti tal-fiżika li nesploraw waqt li niddiżinjaw oġġett. Sabiħ. Dak huwa mod ieħor kif nistgħu nagħmlu użu anka forsi li nsemmu da' Daqsxejn ħajtu xekk użajna hawnhekk. Ninkullaw l-ewwel dawra. Nħallija tinxef u mbagħad titkebbeb weħida. U din hija parti mill-modell ukoll. Għandek il-lanelli jew il-washers hemmhekk ngħaddihom minn ġo din it-toqba li ma tkunx qed tiġbed direttament imma fuq point. Ekku. U hekk tagħtina dejjem dak il-moviment. Eżattament. L-aħħar esperiment għal dan il-modell fejn aħna nistgħu wkoll naqbdu l-istess modell. Ħanagħmel version oħra tiegħu għax tant għamilna esperimenti biex wasalna li illi minflok nagħmel spaga jew ħajta mdawra m'hemmhekk, ħankun nagħmel lasktuwa. Mdawra sewwa m'hawnhekk, hawnhekk nħalli f'idejkom biex tesperimentaw kif ħanoħloq joint tajba, hekk jagħmlu l-inġiniera, joħolqu idea u minna jridu jsibu mod kif jagħmluha mbagħad taħdem. Sewwa iwaħħlu l-lastuwa mal-fus li semmejna l-ewwel tan-nofs. Għandek ġiex daqqiet hawn fuq. Iva. Edin għattapposta dan l-esperiment għal min jrid jagħmlu, illi bissom ma dawk il-ġiex daqqiet u din il-lasktuwa meta ħan kebbiba din id-darba. Żgur. Issa ħajkollu l-effett illi jagħti spin waħdu. U sperimentajna wkoll. Jekk ġamden hawnhekk nasab iktar tiġi. Tista' taqadhom immaġina kemm nistgħu nibqgħu naraw modelli sbieħ li t-tfal li din jarawna jkun qegħdin forsi jixxerjaw magħna u mal-qarrejja l-oħra. Ekku. Inħeġġukom biex tibatulna ritratti tal-modelli tagħkom fuq korrispondenza@satar.org.mt. Ħalli nkunu nistgħu ntellawhom fuq il-medja soċjali ta' Satar kif ukoll fuq dawk tad-Design and Technology.